L-ekonomija ta' Malta reġgħet tirreġistra tkabbir. Din id-darba l-istatistika uriet kif il-prodott domestiku gross żied ukoll bejn April u Ġunju ta' din is-sena. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-ekonomija kibret b'5.2% f'termini reali. Fl-aħħar statistika tiegħu l-NSO irriveda l fuq ukoll it-tkabbir għall-ewwel kwart tas-sena, dan minn 4% għal 4.9%. Għalhekk dan ifisser li fl-ewwel nofs ta' din is-sena it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna wkoll laħaq il-5%. B'hekk ir-riżultati miksuba sa' issa kien ola minn dawk li bassret il-Kummissjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea bħall-Bank Ċentrali kienet qalet li tkabbir ekonomiku ta' Malta kellu jkun ta' 3.6%. Analiżi tal-istatistika turi kif it-tkabbir ekonomiku matul it-tieni kwart kien xprunat minn żewġ fatturi, żieda qawwija fil-konsum privat flimkien ma' tkabbir sostanzjali fl-investiment. Fil-waqt li s-settur tas-servizzi kompla jixpruna tkabbir ekonomiku, diversi oqsma oħra raw tisħiħ importanti. Fosthom hemm dak tal-gaming, il-manifattura u l-kostruzzjoni. Il-kull setturi li iħadmu aktar nies buħut minnhom jagħmlu dan wara snin twal li matulhom kien hemm tnaqqis fl-impjegati.